kemm huwa sewwa u tajjeb illi l-aħwa jagħmru flimkien fl-unità. David għalek meta u nnifsu kien jgħix f'nazzjon il-poplu talla li kien ukoll mifrud. Is-saltna ta' fuq u s-saltna ta' isfel. Però dik il-ħrara, dik ix-xewqa illi dawk kollha li jafu l-Alla jagħmlu flimkien fl-unità għandha tkun f'kull wieħed waħda minnha. U għalhekk illum xtaqt illi inkellimkom fuq dan is-suġġett tant importanti. L-unità tal-Knisja. Li aħna nkunu għalenija biħsib wieħed u għan wieħed nservu lil Mulej. Attwalment forsi tkun sorpriża għalikom jekk ngħidilkom illi il-Knisja hija diġà mawda. Il-Knisja ta' Kristu dawk kollha li appartinu għalih bil-fidi u ma mwielda minn ġdid diġà jinsabu ħaġa waħda miegħu. Pawlu jafferma fil-Galatin illi issa m'hemmx la Ludi u lanqas Grek, m'hemmx la mara u lanqas raġel, m'hemmx dak id-distinzjonijiet li aħna ħafna drabi jifirduna, ma jafferma u jgħid illi aħna l-koll ħaġa waħda fi Kristu Ġesu. Hemm din l-unità di l-għaqda mistika ħansejħula hekk, di l-għaqda spiritwali illi hija realtà għalkemm forsi ma narawiex u impossibbli narawha kif il-nies salvati kollha ta' matul iż-żminijiet huma ħaġa waħda fi Kristu Ġesu. Pawlu jagħmilha jerġa' aktar ċara fl-ittra lil Korintin meta jgħidilhom f'kapitlu 12 vers 12 illi bħalma l-ġisem hu wieħed u għandu ħafna membri u l-membri kollha ta' dak il-ġisem għalkemm huma ħafna huma ġisem wieħed hekk ukoll huwa Kristu. Ħassu li nfusna għandna ġisem li huwa kompost minn ħafna membri, id-drajn, riġlejn, il-fwiet, il-qalb, il-musrana, ħafna organi li qegħdin jiffunzjonaw flimkien f'unità perfetta sabiex imantnu il-ħajja ta' dak l-istess ġisem. Hekk ukoll huwa Kristu jgħidilna. Għax bi spiritu wieħed aħna il-koll, ġifieri il-kredenti kollha dawk kollha li emnu l-Vanġelu, sew Lut u kemm ġentili, sew il-sira u kemm ħelsin, ġifieri avolja hemm dawn id-distinzjonijiet soċjali minnu fqir u minnu sunjur, minnu dak iż-żmien ħieles jew il-sir. Għabek jgħid però li konna mamdin f'ġisem wieħed u aħna l-koll xrobna minn spiritu wieħed. Xrobna minn spiritu wieħed ġifieri bħalma inti kwalunkwe ħaġa ħajja tibqa' ħajja bl-ilma, pjanta anke aħna l-bnedmin mingħajr ma ngħixu aħna xrobna mill-istess Spiritu Santu għal Spiritu Santu li jgħixna u jagħmilna ħajjin u jżommna ħajjin fl-għaqda ma' Kristu. Ġifieri hawnhekk għandna affermazzjoni qawwija li minkejja differenzi, membri diversi, aħna il-koll ħaġa waħda fi Kristu. Il-Knisja ta' Kristu aktarx jew ħjar aktar minn organizzazzjoni u hemm bżonn nkunu organizzati. Hemm bżonn li kull wieħed waħda minnha nkunu nafu x'suppost qed nagħmlu fih dan il-Knisja. Ir-rwol, il-qadi tagħna, id-doni li suppost qegħdin neżerċitaw flimkien u għal benefiċċju ta' kulħadd. Il-Knisja trid tkun organizzata, imma aktar minn organizzata, il-Knisja hija organizmu. Organizmu huwa xi ħaġa ħajja, tajjeb, aħna ħajjin il għaliex maqdin mar-ras. Infatti, ħafna mit-tixbiħat tal-Iskrittura fejn titdeskrivina, pereżempju tgħid li aħna frijej fl-istess dilja waħda. Tajjeb, aħna ġebel ħaj mibnin f'tempju spiritwali wieħed. Aħna membri tal-istess familja talla. Kull darba qed tgħidilna li hemm unità fil-Knisja ta' Kristu. Ġifieri din l-unità tal-Knisja anke minn żmien l-antik sabet posta din l-affermazzjoni fil-kredu aħna sejħu tal-Apostli. Għalkemm nafu ma kitbux l-Apostli, tajjeb, jiena nemmen fi Knisja waħda. Nemmina din, ma nistax nara, però l-Iskrittura hekk tafferma u allura jiena nilqa' din il-verità sublimi. U nilqaħħa
minkejja l-fatt illi meta nħares madwar imbagħad nara illi l-Knisja ta' Kristu hija maqsuma f'diversi denominazzjonijiet, hemm ħafna firdiet, diviżjonijiet illi seħħew matul is-sekli minn dejjem kienu hemmhekk. U allura kif jista' jkun illi l-Knisja hija waħda u frattant fil-prattika għajnejja jaraw u l-esperjenza tiegħi tikkonferma illi l-Knisja hija maqsuma f'diversi branki. Meta nara dan, aktar u aktar qed nafferma nemmen fi Knisja waħda. Għaliex hawnhekk nibdew nirrealizzaw li l-Knisja ta' Kristu ma tikkonsistix f'denominazzjoni waħda. Ma tikkonsisti f'dawk kollha illi ġenwinament huma reċipjenti tal-grazzja t'Alla, huma mwielda mill-ġdid, jarfu li Ġesu bħala l-uniku Sid tagħhom u jfittxu li jsegwuh minn ġurnata għall-oħra. Fatti l-istess Knisja ta' Korintu li Pawlu qalilhom aħna ġisem wieħed u hekk ukoll Kristu u bi spiritu wieħed aħna lkoll magħmdin f'ġisem wieħed lil dawk l-istess nies Pawlu jikbilhom u fil-bidu nett tal-ittra jgħidilhom illi nitlobkom l-aħwa nappella għalkom ġifieri f'isem Sidna Ġesu Kristu illi l-kol titkellmu l-istess ħaġa. U ma jkun hemm ebda firda bejnietkom iżda li tkunu maqudin għal-għenija fehma waħda ħsieb wieħed. Għalfejn qed jgħidilhom hekk għax kien jaf illi mhumiex maqudin. Hemm il-piki, hemm il-partiti, hemm ir-rivalità bejniethom, infatti jkompli jgħidilhom illi għarfuni fuqkom ħut id-dawk tad-dar ta' Chloe, li hemm il-ġlied bejnietkom, hemm id-dissens, min jgħid ħaġa, min jgħid oħra, min jgħid ħaġa, min jgħid oħra. Issa dan ngħid l-aħwa. Illi kull wieħed minnkom qiegħed jgħid jien ta' Pawlu, jien ta' Apollos, jien ta' Kefa u saħansitra jien ukoll ta' Kristu. Jaqgħu Kristu inqasam, ħalifu hemmhekk. Jaqgħu Kristu jista' jkun maqsum, Pawlu isaqsi l-mistoqsija u t-tweġiba hija ovvja, le. Hija impossibilità. Hija assurda ngħidu li Kristu huwa maqsum. Kristu huwa wieħed. U allura dawk kollha li huma miegħu fl-unjoni tal-fidi miegħu dawk ukoll huma wieħed. Għalhekk Pawlu fuq din il-verità jappellalhom illi intom u jgħidilhom illi intom m'intomx qegħdin iġibu ruħkom. Skont din il-verità illi hija vera appuntu il-ħidma t'Alla fost il-poplu tiegħu. Aktar tard infatti jerġa' isemmi il-firdiet bejnietkom u bejniethom jgħidilhom illi l-ewwel nett meta tiltaqgħu flimkien smajt li hemm il-firdiet bejnietkom. Jerġa' jqajjem l-istess kwistjoni. U xi ħaġa nemmen, parzjalment nemmina din. Naf li hemm il-trouble, naf li mhux kollox huwa ideali fostkom. Għax jeħtieġ ukoll illi jkun hemm il-firdiet fostkom. Kif? X'inhi din? Jeħtieġ illi jkun hemm il-firdiet fostkom. Kif jista' jkun? Għax Pawlu jaf u l-Ispiritu Santu waslu biex kiteb dat-diskors illi il-firdiet ħajkunu hemm minħabba l-ignoranza tagħna, minħabba l-immaturità tagħna, minħabba il-differenza fil-mixja tagħna. Wieħed huwa ambizzjuż li joġob lill-Kristu li qiegħed jikkomprometti ruħu mad-dinja, allura bil-fors ħajkun hemm dal-firdiet. Jeħtieġ ikun hemm il-firdiet fostkom biex dawk li huma approvati minn Alla ikunu manifestati fostkom. Imqar meta jkun hemm il-firdiet, Alla kapaċi jaqleb dal-firdiet għal ġid tagħna sabiex jingħarfu eventwalment jingħarfu dawk li huma approvati minn Alla. Min huma approvati minn Alla? Dawk illi qegħdin jimxu strettament skont il-kelma tiegħu. Immaġinaw li kieku kull Kristjan f'kull pajjiż tad-dinja jimxi skont il-kelma t'Alla fl-imħabba, fl-onestà, fl-integrità ta' qalbu mingħajr ma jinnamra mad-dinja billi jaħrab u jobot id-dnub, ħajkun hemm firda bejnietna? Le. Ovvjament li le. Fatti, għara ma naħsbux illi ħafna mill-firdiet jew l-maġġoranza tal-firdiet huma maħabba
jiena nemmen mod u inti temmen mod ieħor. Dik vera, hemm firdiet dak it-tip. Imma l-akbar firdiet jinħolqu u jsiru minħabba nuqqas ta' mħabba bell-aħwa. Nuqqas ta' mħabba. Piki, rivalità, ejra, arroganza, nuqqas ta' ndiema, dawn huma il-nubiet li iġibu u jħolqu il-firda fost l-aħwa. U allura, irrid narġa' ngħid jiena meta nara dan xenarju qudiemi fejn għandek l-Anglikan u l-Metodisti u l-Luterani u r-Riformisti u l-Battisti u l-Pentekostali u nistgħu nibqgħu nsemmu. Tajb illi nafu illi hemm aħwa ġenwini f'dawn id-denominazzjonijiet kollha, rrid nafferma iva illi jiena nemmen fi knisja waħda. Għaliex? Għax Alla jaf dawk li huma tiegħu. Alla jafhom il dawk li huma tiegħu. U għalhekk dawk li huma tiegħu għandhom jaħarbu mill-ħażen. Għax meta naħarbu mill-ħażen nkunu qegħdin noqorbu flimkien sabiex nesprimu dik il-ħajja ta' abbundanza illi Kristu wiegħed illi jagħtina. F'din it-talba illi ratilna oħtna Jane dalgħodu. It-talba saċerdotali ta' Ġesu qabel ma għadda mill-passjoni tiegħu għal fitwa tagħna. Ġesu qiegħed fiċ-ċenaklu u qiegħed fil-preżenza tad-dixxipli u talab il-missier għalih innifsu għad-dixxipli partikolarment għal tusija tagħhom u l-unità tagħhom. Għandna ħafna x'nitalmu minn din it-talba. Ġesu hawnhekk qiegħed jgħid jew nistgħu narfu illi l-unità illi hu qed jitlob għalija hija msejsa hija mibnija fuq għajxien fih. Meta aħna ngħixu fih, meta qalilna ibqgħu fija u jiena fikom. Min jibqa' fija u jiena fih dan hu li jagħmel ħafna frott. U l-frott tiegħu jibqa'. F'Ġwanni 17:23 Ġesu jgħid jien fihom u int fija biex ikunu mitmumin jew perfezzjonati f'ħaġa waħda. Ikunu perfezzjonati jilħqu ħanedok dik il-maturità li jkunu armonija waħda, jaħdmu flimkien, jaħsbu bil-ħsieb tiegħi u hemmhekk li jkun hemm dik l-unità. Jien fihom u inti fija. Meta aħna ngħixu fi Kristu nkunu qegħdin ħajdu hekk nesprimu dik l-unità. Hija unità spiritwali l-aħwa. Nerġa' nfakkarkom, hija unità spiritwali, hija unità mistika maħluqa fina, il-membri vera tal-Knisja maħluqa fina mill-Ispiritu Santu. Hija x-xogħol tiegħu illi aħna rridu napprezzaw dan. It-tieni ħaġa, fid-din it-talba narfu illi l-unità tagħna se tkun manifestata u se tikber meta aħna inkomplu fl-għarfien ta' Alla l-missier u l-esperjenza tal-imħabba tiegħu. Immaġinaw kieku il-kol kemm aħna nibqgħu meraviljati, imqanqlin mis-sens tal-imħabba divina lejna. Li Alla ħabni. U Alla mhux biss ħab lili imma ħab l-oħti u l-ħija. U allura dak l-għarfien li jien il-maħbub tal-Alla. U allura kif inġibruħi u fid-dinja, kif se nġibruħi mal-bqija tal-aħwa. Meta aħna ninsabu f'din ix-xirka ta' Kristu vers 26 jgħidilna jiena għarrafthom ismek u nibqa' narfu biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Nerġa' nsaqsi fejn hemm l-imħabba tal-Alla operattiva. L-imħabba tal-Alla illi qiegħda tkaxkar magħha kollox. Ħajkun hemm unità iva. ċertament imbagħad se nimxu f'direzzjoni waħda u l-mira tagħna tkun waħda. L-intenzjoni tagħna fil-ħajja tagħna tkun waħda biss. Li aħna nigglorifikaw u nsebħu lill-Alla Trinità, il-Ħalliq u s-Salvatur tagħna. L-unità tagħna hija wkoll imsejsa fuq separazzjoni mid-dinja. Tgħidu li jiena nifhem għala hemm ħafna firdiet.
Il-għaliex ħafna Kristjani jibqgħu trabi fil-fidi. Jibqgħu trabi li jridu jibqgħu jilabu fit-tajn u fil-ħmieġ. Mhumiex lesti illi jindafu, jikbru, jitfarfru u jsiru effettivi fis-servizz ta' Kristu. Unità billi nkunu separati mid-dinja. Fil-waqt li qegħdin ngħixu fid-dinja, f'soċjetà mal-bqija tan-nies irridu nkunu separati minnha mhux fiżikament. Mhux fiżikament għax jiena qed immur naħdem fuq il-post tax-xogħol ma' nies oħra, tajjeb, imma moralment. Moralment ma niċċappas, noqgħod attent, il ma nkunx imdakkar mill-ħsibijiet folots tagħhom, mill-prattiċi ħżiena tagħhom, għalhekk Ġesu talab Ġwanni 17 vers 19. U għalihom jiena inqaddes li nnifsi biex huma wkoll jitqazzu fil-verità. Ġesu qaddes li nnifsi ġifieri, Ġesu issepara li nnifsu. Ikkonsagra li nnifsu. Issa għal mewt, għal passjoni u l-mewt tiegħu, tajjeb, offrut il-Alla bħala sakrifiċċju briħa ħelwa għaliex biex huma wkoll ikunu mqazzin fil-verità. Biex huma wkoll ikunu separati mill-ħmieġ, mill-korruzzjoni ta' id-dinja, mill-influenza ta' Satana, tajjeb, u kif imqazzin fil-verità. Fil-verità, kemm naraw kompromessi minn Kristjani ħutna illi fil-waqt illi jaffermaw illi huma jemnu l-iskrittura kollha u xeħli fl-iskrittura, fil-prattika ma jagħmluhiex din. Jessibhom jibbażaw fuq il-psikoloġija moderna, jibbażaw fuq sorsi oħra ta' verità. Ma tistax taħdem hekk. U appuntu għalhekk il-sitwazzjoni kultant xejn feliċi li fiha tinsab il-Knisja ta' Kristu. Separazzjoni mid-dinja hija essenzjali. Qaddishom fil-verità tiegħek kelmtek hija sewwa. Ġesu illi jrid jippromuovi fina. Ġesu li qal illi jiena għandi naċ oħra li mhumiex minn din merħla huma wkoll jeħtieġ jisimgħu leħni. Sabiex ikun hemm merħla waħda u raj wieħed. Kontinwament l-Iskrittura tgħid li aħna maqudin taħt raj wieħed, membri bras wieħed li huwa Ġesu Kristu. U Ġesu illi jrid jippromuovi fina. Irrid iwettaq fina din il-laqda, din l-unità, għawek jgħidilna jgħid li l-missier qaddishom fil-verità tiegħek kelmtek hija sewwa. L-isforzi moderni li qed isiru, aħna nsejħulu l-ekumenizmu modern, illi rridu jinġamgħu flimkien sabiex jidhru li huma ħaġa waħda, però x'qegħdin jagħmlu fil-proċess il-verità tagħha qegħdin jarmuha l barra mit-tieqa. Iridu jidhru li huma ħaġa waħda, jiedu bejn xulxin, jitgħanqu, mentri il-verità tagħha hija kalpestata. Minsija. Le, mhuwiex il-metodu ta' Ġesu. Qaddishom fil-verità tiegħek, kelmtek hija l-verità. Fil-waqt Ġesu jixtieq l-unità ta' bejnietna u jagħmilha reali, fl-istess ħin iridna li aħna nżommu sħiħ, nollu fuq il-kelma tal-ħajja f'nofs ġenerazzjoni mawġa u maqluba. Jerġa' ukoll kif diġà għadna illi l-unità ġenwina se tintwera billi ikun hemm twemmin u prattika tal-verità tal-kelma tagħna. L-Iskrittura hija strument trement sabiex iżomna maqudin flimkien. Imma ġieli smajtuha l-ironija tal-ħaġa illi jgħidulna ma noqogħdux nifissa fuq għax l-Iskrittura tista' tinterpreta kif trid inti u toħloq ħafna firdiet. Għall-kuntrarju jaħasra. Meta aħna b'impenn bla ebda kompromess lesti illi nieqfu sħiħ fuq il-kelma ta' Alla illi hija ċara ħafna aktar milli naħsbu. Hemmhekk inkun qegħdin nibnew fis-sod, fl-unità. Inkun qegħdin impoġġu lil nfusna f'dak l-ambjent fejn aħna nistgħu ta' bilħaq inkunu ħaġa waħda
fi Kristu Ġesu. Meta qed ngħid u nafferma l-Iskrittura tippromuovi l-unità. U daw kollha li huma determinati li jobduha awtomatikament se jsibu l-nfushom fl-għaqda ma' xulxin, f'xirka ħelwa ma' xulxin, tajjeb, dana jsir effettiv ovvjament meta nobduha l-Iskrittura. Meta nobduha. Ġwanni 17 vers 6 jgħidilna: u rejt ismek lill-bnedmin li tajtni mid-dinja. Tiegħek kienu, u int tajthom li. U huma ħarsu il-kelma tiegħek. Ikun inutli illi nisimgħu il-kelma ta' Kristu, il-kelma tal-ħajja, u ma napplikawiex, ħajdu hekk, ma ninternalizzawx dik il-kelma sabiex tibdilna. Sabiex inwarbu l-bniedem il-qadim tagħna bil-korruzzjoni tiegħu, bil-passjoni ħżiena tiegħu, u fl-istess ħin nilbsu bniedem il-ġdid, imġedded fil-erf skont ix-xbija ta' min ħalqu. L-ubbidjenza għall-Iskrittura tippromuovi l-unità. Imbagħad hemm xi ħaġa oħra illi wkoll twassalna biex aħna ninaqdu aktar flimkien u ċoj hija din. Ix-xewqa illi tinġib is-salvazzjoni lill-mitlufa. Ġwanni 17 vers 21. Biex ikunu l-koll ħaġa waħda bħalma int missier fija u jiena fik. Biex huma wkoll ikunu fina ħaġa waħda. U ċoj l-unità tagħna hija reali, hija attwali minħabba li aħna ninsabu f'relazzjoni ħajja mal Trinità kif qed jgħid Ġesu Kristu hawnhekk. M'għaliex da kollu biex id-dinja temmen li inti batni. Meta aħna qegħdin nagħmlu l-almu tagħna sabiex nesprimu din l-unità, Ġesu hawnhekk qed iwiedna li d-dinja taraf li hu l-mibgħut, li hu l-Messija ta' Alla. Fejn kwalunkwe waħda minn dal-fatturi hija nieqsa allura l-unità se tbati. Jekk m'hemmx għajxin fi Kristu, jekk m'hemmx l-esperjenza tal-imħabba t'Alla u r-rispons tagħna għalija ovvjament, fejn m'hemmx separazzjoni mid-dinja, fejn m'hemmx twemmin tal-Iskrittura bħala l-kelma awtorevoli t'Alla, fejn m'hemmx ubbidjenza għalija u fejn m'hemmx xewqa biex nilħu l-mitlufa, allura din l-unità se titnaqqas, se tiddajjef jekk mhux ukoll tisfaxxa għal kollox. Ġesu jridna li nkunu sabiex ikunu l-koll ħaġa waħda. Il-ħsieb tiegħu huwa li din hija azzjoni għaddejja ħin kollu. Ma nistgħux nassumu u ngħidu li l-unità se tibqa' fostna, se nibqgħu maqudin jekk nittraskurawha. Le. Din l-azzjoni għaddejja hija kontinwament li aħna rridu nkunu ħaġa waħda. Bħalma raġel u mara miż-żewġa, jekk jibdew jassumu xulxin u ma jkunx hemm dik it-tenerezza u dik l-affezzjoni ta' bejniethom, x'jiġri? Iż-żwieġ jibda jispiċċa. Għana bil-mati jibda jberraq. Jibda jkun hemm jitlu dawk il-problemi dak l-inkwetu ġvera. L-unità tagħna hija bbażata mela fuq relazzjoni. Ir-relazzjoni komuni tagħna ma' Alla l-Missier u l-Iben. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Importantissima. Ħafna drabi il-nuqqas ta' għaqda fostna huwa sempliċement riżultat illi naħmlu id-dnub. Id-dnub huwa kankru. Id-dnub jifred. Jifridna minn Alla, jifridna wkoll minn xulxejn. Tiftakruha l-istorja antika meta l-ewwel ġenituri tagħna ikkommettew l-ewwel dnub. Inqataw minn Alla, inħbew minnu fost is-siġra tal-ġnien u bdew waħlu f'xulxejn. Jew fis-serb. Ma baqgħux responsabbli jew għal-nas ma rfux li huma responsabbli quddiem Alla għal ħażen li huma nfushom ikkommettew. Għalhekk Ġwanni jgħid, jekk nimxu fid-dawl, jekk nimxu ġifieri skont il-tagħlim li Alla tagħna bħalma hu fid-dawl, aħna imxerkin bejnietna, hemm komunjoni bejnietna.
U d-dem ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull dnub. Kif diġà semmejt illum nisimgħu b'ħafna tentattivi ħansejħilhom artifiċjali favur l-unità illi ħafna drabi tispiċċa biex ikun hemm ir-riżultat oppost. Fejn m'hemmx onestà, fejn m'hemmx integrità, fejn maħniex kapaċi li ngħidu u nammettu li s-sitwazzjoni tagħna hija din, però rridu naslu hemmhekk. U allura hemm triq nivvjaġġaw. Jekk aħna ħanoqogħdu nagħlqu għajnejna r-realtà. Intabtu fuq spallen xulxin u nsejħu brother jew sister xulxin u daqshekk. Imma basta ltqajna flimkien u ħadna kafe flimkien, dik mhix xorta. Dik mhijiex xirka. Ix-xirka għandha tkun ibbażata dejjem fuq il-verità ta' Alla. Neħħi il-verità tal-Iskrittura mill-Knisja u l-Knisja x'issir? Organizzazzjoni bħal kwalunkwe organizzazzjoni oħra. Il-verità ta' Alla li tiddistingwina, tagħtina identità bħala l-poplu ta' Alla. Allura Ġesu Kristu Salvatur tagħna għandu f'qalbu wisq aktar minn laqat kosmetiċi, laqat fejn ħanippruvaw nillapazzaw xi ħaġa, nagħtu impressjoni tajba biex jidher artiklu fuq il-gazzetta. Le. Ġesu ma jridx unità kosmetika. Kosmetiċi tafu x'inhuma. Meta inti għandek ħafsa hawnhekk tattija u tagħmel ħafna pasta ma' wiċċek biex tagħti t-tikmix u d-difetti kollha ġvera. Ma let's face it, it-tikmix u d-difetti kollha jibqgħu hemmhekk. Jibqgħu hemmhekk. Għalhekk qed ngħid irridu nkunu nies kuraġġjużi. Nies kuraġġjużi. Għandkom tkunu tafu li dis-sena l-500 anniversarju mill-bidu tar-Riforma Protestanta. Fis-sena 1517, għaddew 500 sena. U Alla ħadem xogħol qawwi, il-Vanġelu reġa' ġie skopert, emnut u mgħajjex. Però matul dawn l-aħħar 500 sena imqar knejjes evanġeliċi għandhom bżonn jirriformaw ruhom jerġgħu. Għandhom bżonn jerġgħu lura ad fontes, frasi lajn u jaraw jittestjaw l nfushom fejn qegħdin jagħmlu affarijiet kontra l-Iskrittura jew insew ukoll x'għandhom jagħmlu mill-Iskrittura. U appuntu għalhekk hemm il-firdiet bejnietna. Aħna formulajna infatti bħalma Luteru għamel kiteb il-95 teżi u ħalhom fuq il-bieb tal-Knisja ta' Wittenberg ta' fuq l-istorja biex għal diskussjoni fost affarijiet oħra dwar l-indulġenzi. Aħna ktibna 95 teżi ukoll. Fejn fihom urejna fejn il-Knisja mhux biss aħna ma' Knisja f'Malta fuq il-5 kontinenti. Fejn qed tiżbalja teoloġikament, ġifieri qed tiżbalja fid-dottrina u fejn qed tiżbalja wkoll fil-prattika. Li tagħmel affarijiet li mhux suppost qed tagħmilhom. Jew mhix qed tagħmel affarijiet li suppost tagħmilhom. Dawn il-95 teżi ħanqasmuhom ma' lill-pastors oħra f'Malta u ħanippruvaw jekk Alla jrid li noħolqu kuxjenza, noħolqu anke diskussjoni bejnietna favur l-unità. Imma inutli li ħanoqogħdu nagħmlu il-March for Jesus u nerfgħu il-banners u ningħaqdu grupp kbir flimkien ta' pass aħna meta maħniex. Huwa hija sfida qawwija. Hija sfida qawwija. U għalhekk qed ngħid illi l-unità fejn m'hemmx sottomissjoni għall-kelma ta' Alla. Jekk inti se tibqa' tinsisti fuq l-iżbal tiegħek meta taf li m'għandekx raġun għax l-Iskrittura mhux hekk titkellem, allura l-unità tibqa'
barka li aħna ma ngawdux hux vera. L-Apostlu Pawlu frattant dejjem fejn ra il-bżonn li jagħmel dawn l-appelli lill-Knisja ta' Filippi pereżempju kien jaf li hemm ċertu argumenti għaddejjin u nuqqas taqbil. U allura jgħidilhom jekk mela hemm xi faraġ fi Kristu, xi faraġ ta' mħabba, xi xirka tal-Ispirtu, xi ħasra u ħniena, temmu l-fer tiegħek, għamluni ferħan, qed jgħidilhom, għamluni ferħan. Billi tkun tibqgħu taqblu ma' xulxin. Bimħabba waħda, fehma waħda u ħsieb wieħed. U jgħidilhom x'inhu dak li qed jikkawża n-nuqqas ta' ftehim bejniethom. X'inhu dak li joħloq il-firda u d-dissens fil-kongregazzjoni? X'inhu? Ħalli ma jsir xejn biġlied u ftaħil fieraħ li inti titkabbar u titollek innifsek, imma bl-umiltà ħalli kull wieħed iżomm l-oħrajn aħjar minnu. Tfittxux kull wieħed dak li jaqblilkom, imma aktarx dak li jaqbel ħadd ieħor ukoll. Mbagħad jagħtina il-mudell sabiħ ta' Ġesu Kristu nnifsu, illi ma fittex l-interessi tiegħu. Meta sar bniedem bħalna u der fostna bħala għaddej, jobdi l-liġi tal-la sal-inqas qatra, imma mbagħad jieħu fuq ukoll il-piena tal-liġi miksura fuq nnifsu. Għannom tagħna hemmhekk għandna l-isbaħ mudell favur l-unità. Favur l-unità. Ġesu nnifsu illi għamilna ħaġa flimkien u jurina kif prattikament x'għandi nagħmel biex nippreserva jew intejjeb l-unità tal-Knisja billi jiena nkun servient. Mhux imkabbar biha nnifsi. Mhux minfuh biha nnifsi, imma aktarx għaddej umli li nfittex it-tajjeb għal ħaddieħor. Ġesu jgħid illi meta hemm din it-tip ta' unità, aħna nitkellmu primarjament unità fostna. Unità fostna. Tajb kongregazzjoni illi il-Ministeru tagħna, il-kol kemm aħna huwa li nigglorifikaw l-Alla u fl-istess ħin ukoll nilħu lill-mitlufa. Meta hemm dit-tip ta' unità, Ġesu jgħid sabiex id-dinja temmen li inti bagħtni. Fejn hemm unità evidenti, unità li tara b'għajnejk, li ċerta imħabba u simpatija u ħsieb wieħed illi Ġesu jkun magnifikat fostna. Mingħajr ma noħolqu partiti. Hemmhekk Ġesu jgħid illi mbagħad id-dinja temmen l-intibatni. Fi kliem ieħor ġifieri dawk li jafuna ġirien, raba tagħna, sħabna fuq post tax-xogħol, meta jaraw illi hemm din l-unità ħelwa, din l-unità sabiħa, imbagħad jgħidu però dawn bil-forsa arhom. Ħafna minnhom huma sinjuri, hemm il-foqra, hemm differenzi soċjali tremendi u frattant minn kada kollu jinġibu ħaġa waħda. U jistmaw li xulxin il-kol bħala aħwa fi Kristu. Ġesu jgħid li mbagħad id-dinja temmen l-intipatni. Jiġifieri l-unità li jrid Ġesu Kristu mhijiex sempliċement unità inviżibbli, minn hemmhekk jridu nibdew iva, illi hemm din l-unità. Aħna l-koll mamdin fi spiritu wieħed ġo ġisem wieħed. Diġà imma Ġesu jrid issa li din l-unità issir viżibbli, issir tidher għal ħaddieħor. Għaqda viżibbli li tħalli impatt, tħalli l-influenza tagħha fuq l-infidili illi saħansitra jitħajru wkoll illi jistaqsu dwar it-tama tagħna illi hemm fina. Kif mela se nippromuovu l-unità bejnietna u wkoll l-unità ma' knejjes evanġeliċi oħra f'Malta? Ħanastu sammek. Tajjeb naħseb huwa hija sfida qawwija biżżejjed. Unità fostna, unità mal-bqija tal-aħwa f'pajjiżna. L-ewwel nett bit-talb. Bit-talb. Meta ħanippruvaw nagħmlu xi ħaġa illi ma nistgħux nagħmlu waħedna. Meta nitolbuh il-Alla u dawk li attendu l-laqgħa tat-talb il-ġimgħa. Nafu kemm ikollna lok
opportunità li nitolbu u ċertament hekk nagħmlu. Jeħtieġ li niddependu fuq Alla sabiex Alla jberikna bil-mod tiegħu. L-Apostol Pawlu jurina kif. Fir-Rumani 15 vers 5 jgħidilna issa Alla tas-sabar u tal-faraġ jagħtikom li taqblu fil-fehma bejnietkom skont Ġesu Kristu. Li nkunu naqblu flimkien imma mhux għax insertajna tal-istess opinjoni, insertajna li għandna l-istess fehma, naqblu flimkien skont Ġesu Kristu. Jiġifieri nkunu skoprejna, nkunu sibna x'inhu l-ħsieb ta' Kristu fuq dil-kwistjoni. Mhux għax insertajna tfajna l-vot tagħna, kważi kulħadd qabel ma' ħadd il-ħadd. Dik hija unità karnali. Unità bla sens. Unità li ma twassal imkien, imma li taqblu bejnietkom skont Ġesu Kristu. Li nkunu sibna il-ħsieb tiegħu biex b'fehma waħda u b'fom wieħed tigglorifikaw l-Alla missier Sidna Ġesu Kristu. Hija talba immensa biha. Illi tajjeb li nitolbuha regolarment mill-qalb sabiex kemm bħala kongregazzjoni kif ukoll fir-relazzjoni tagħna ma' knejjes oħra evanġeliċi nkunu kapaċi li onestament il-Alla nigglorifikawh b'fom wieħed fl-unità tal-fidi. Mela, bit-talb imma wkoll bl-isforz. Di bħal meta aħna lill-Alla nitolbu biex jagħtina l-ħobża tagħna ta' kuljum u frattant ma' kull filgħodu nilbsu u nħorġu biex immorru fuq il-post tax-xogħol. Ħalli naqilgħu il-paga biex bil-paga mbagħad nkun nistgħu mmorru fil-ħwienet u nixtru l-bżonnijiet tagħna. M'hemmx kontradizzjoni. M'hemm kontradizzjoni ta' xejn. Alla li jagħtina s-saħħa u l-abbiltà biex inwettaq l-impjieg tiegħi da qed nagħmlu dipendenza fuqu. U li jagħtini s-saħħa, u li jberikni, u li jagħtini l-kuraġġ u l-fedeltà u l-kontabilta biex nibqa' dik il-sejħa tiegħi. U allura iva bl-isforz. Irridu nitolbu imma jridu nagħmlu sforz ukoll. Irridu illi noqogħdu attenti illi flok ma nkunu qegħdin naħdmu għall-unità nkunu qegħdin infixklu. Nkunu qegħdin daħlu l-piki. Nkunu forsi qegħdin nfesssu fidnej xulxin kontra l-ieħor. Dak l-affarijiet kollha ikissru l-unità. Għalhekk l-Apostol Pawlu jgħid illi jiena bħala l-priġunier tal-mulej, nitlobkom bil-ħniena li timxu kif ixraq bl-sejħa tagħkom li bija kontum sejħin. X'sejħa hija din? Hija s-sejħa tal-ġenna, la? Illi Alla sejħilna biex inkunu ċittadini fil-ġenna. Membri fid-dar tiegħu. Dik hija s-sejħa tagħna, is-sejħa ultima tagħna, id-destin tagħna. Imma kif iridu nimxu? Bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa, bis-sabar, taħmlu xulxin bl-imħabba. Qegħdin tarawha. Pawlu għandu f'moħħu l-unità. Ma kif? Billi jiena nitgħallem nkun umli, ma nswed, ġifieri ma niddomandax il-drittijiet tiegħi ma aktarx ikun lest inservi minflok. Bis-sabar, dak li jkun nieħu paċenzja bih għax nemmen li Alla kapaċi jġibu, kapaċi itejbu. Kapaċi jgħaddih il-qudiem, mhux vera. Mela bis-sabar taħmlu l-xulxin bl-imħabba. Nilqgħu l-xulxin għavolja għadna ma wasalniex. Għavolja għadna. U ovvjament, għaw fostna li ilhom fit-triq tal-mulej għal ħafna snin u immaturaw, u oħrajn li għadhom forsi għadhom bidu, għadhom ma jafux id-differenza bejn l-emin u x-xelluk tagħhom, u allura rridu xorta waħda nilqawhom bħalma Kristu laqalilna fl-aħħar mill-aħħar. Ma konniex aħjar minnhom. Taħmlu jew aħjar taċċettaw lil xulxin bl-imħabba. Ġifieri li nfittxu l-ġid ta' ħaddieħor. Titħabtu biex iżommu l-unità tal-ispirtu fir-rabta tas-slim. Iridu nitħabtu. Iridu ta' kuljum nagħmlu sforz ġimgħa wara ġimgħa illi ma ħallu ebda tamrar illi jiddeffes fostna u bekk jitħarbtu l-ħafna. Aħna umani, għandna s-sentimenti tagħna ejjew nfittxu illi intejbu lil xulxin.
Nirridu nitħabtu mela. Nirridu nitħabtu. Għaliex? Għax hemm ġisem wieħed u spiritu wieħed. Bħalma kontum sejħin f'tama waħda tas-sejħa tagħkom, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda. Ma impossibbli noqgħod infissirhom dawn. Pawlu qed jgħidilna, isma', itħabtu biex tkunu unità waħda għax intom diġà uniti. Dak li għadna fil-bidu. Aħna rridu nimmanifestaw, rridu nuru l-għaqda tagħna ma' xulxin fi Kristu appuntu għax ir-realtà hekk. Alla għamilna ġisem wieħed fih u allura rridu niffunzjonaw bħalma ta' bilħaq aħna. Il-barka li jagħti il-mulej fuq din it-tali atmosfera fejn hemm l-unità, fejn hemm l-aċċettazzjoni ta' xulxin, fejn qegħdin infittxu l-verità ta' Alla biex nobduha il-koll flimkien. David jgħid illi din l-unità hija bħal nida ta' Hermon u bħal nida li tinżel fuq l-għoljiet ta' Sion għax hemm u ġo fejn hemm l-unità hemm il-mulejat il-barka. Hemm il-mulej ta' bilħaq iberikna. Iberikna billi jaqadna jerġa' aktar flimkien miegħu, iberikna billi ftilna għajnejna għal bżonn tan-nies ta' madwarna, hemm il-mulejat il-barka u l-ħajja għal dejjem. Amen. Sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind.